Ninsabu hawnhekk fit-triq ħal-Qormi ġewwa l-Ħamrun, triq li forsi tista' tidher bħala waħda komuni, triq bħal kwalunkwe triq oħra f'qalba ta' dan ar-raħal. Però wara dan il-bieb hawn ġew jgħixu 48 familja. 48 familja li jgħixu f'realtà li forsi wieħed laqqas biss jimmaġna li għadha teżisti fis-sena 2015. Naraw ftit x'hawn ġew. F'din il-kerrejja morna jumejn wara mal-tempata li laqtet il-pajjiżna. L-ilma kien għadu jqattar minn kull saqaf u dieħel minn kull ħajt illi għaddejna meħdeħ. Sa mill-entratura tal-kerrejja konna tinċafċfu fl-ilma li kien hemm. Kull tieqa tal-komun kemm fit-taraġġ jew fil-kurituri huma merrija beħġieġ imkisser u l-injam tagħhom maqsum l-ilma tax-xita dieħel nixxija minnhom. Dħalna f'numru ta' residenzi, l-ilma kien għadu jqattar mis-saqaf, it-travi qasra bl-ilma u biċċiet mis-soqfa waqgħu. Taħt dan is-saqaf jorqod raġel, is-saqaf tal-injam iqattar fuqu, imma minn hekk bl-ilma it-travi tqalu u mielu bħal benniena. Din il-kamra impressjonanti. Kamra li letteralment hija ffurmata minn ġebel poġġut waħda fuq l-oħra, xejn jaqgħadhom flimkien. Tidħol fiha biss diġà tħossok f'periklu. L-anzjana li toqgħod f'din ir-residenza spiċċaw għamlula saqaf fals biex iżomm il-ġebel li kienet ifarfar fuqha. Fuq il-bejt, kull tank tal-ilma għandu mqabbda miegħu sensiela ta' pajpijiet li jingħaqdu kobba flimkien jekk tiġri ħsara li mhu tiegħek. Il-katusi fuq il-bejt huma kollha miżduda, sitwazzjoni li waslet biex mill-entratura tal-bejt l-ilma jidħol bla doċċ. Għar minn hekk, il-piż tal-ilma tax-xita fuq il-bejt wassal biex il-bejt qed jisfronda f'postijiet diġà jidher li ċeda.